Ittra apostolika Admirabile Signum, sinjal tal-għaġeb, tal-qdusija tiegħu Franġisku fuq it-tifsira u l-valur tal-presepju. Is-sinjal tal-għaġeb tal-presepju, hekk għażiż għall-poplu Nisrani, iqanqal dejjem sens ta' seħħer u għoġba. Meta nuru r-rappreżentazzjoni it-twelid ta' Ġesu, inkunu qed inħabbru b'sempliċità u ferħ il-misteru tal-inkarnazzjoni tal-iben ta' Alla. Fil-fatt, il-presepju huwa bħal Vanġelu ħaj, ħireġ minn paġni tal-Iskrittura mqazza. Aħna u nikkontemplaw ix-xena tal-milied mistednin nibdew mixja spiritwali, miġbuda mill-umiltà ta' dak li sar bniedem biex jiġi jiltaqa' ma' kull bniedem. U niskopru li hu tant iħobbna li jrid jitwaħħad magħna biex aħna wkoll nistgħu nitwaħħdu miegħu. B'din l-ittra nixtieq inħeġġeġ it-tradizzjoni sabiħa tal-familji tagħna fil-jiem ta' qabel il-milied iħejju il-presepju. Kif ukoll id-drawwa li jarmawh fuq il-postijiet tax-xogħol, fl-iskejjel, fl-isptarijiet, fil-ħabsijiet, fil-pjazzezz. Huwa ta' bilħaq taħriġ ta' fantasija kreattiva li jinqeda bl-akbar firxa ta' materjali biex jagħti ħajja lil kapolavuri ċkejkna ta' ġmiel. Nitalmuh minn meta nkunu tfal, meta l-missier u l-omm flimkien man-nanniet jaddulna din id-drawwa ferrieħa li tiġbor fiha spiritwalità popolari mill-aktar għanja. Nawgura li din il-prattika qatt ma tonqos, anzi nittama li hemm fejn ma baqgħetx tinżamm jerġgħu jiskopruha u jagħtuha l-ħajja. L-ero tal-presepju insibuhom qabel xejn f'xi dettalji tal-Vanġelu tat-twelid ta' Ġesu f'Betlem. L-Evanġelista Luqa sempliċement jgħid li Marija wildet l-ewwel iben tagħha fi sqitu u medditu f'maxtura għax ma kienx hemm post għalihom fil-lukanda. Ġesu jitqiegħed f'maxtura li bil-Latin hi presepium, li minna ġejja l-kelma presepju. Meta daħal f'din id-dinja, il-post li sab l-iben ta' Alla kien fejn il-bejjem imorru jieklu. It-tiben isir l-ewwel sodda għal dak li kellu jurina li hu il-ħobs li niżel mis-sema. Simboloġija li diġà Sant Wistin flimkien mal-missirijiet l-oħra kien inqeda bija meta kiteb mimdud ġo maxtura sar għalina ikel. Fir-realtà il-presepju fih diversi misteri tal-ħajja ta' Ġesu u jqarribhom lejn il-ħajja tagħna ta' kuljum. Imma niġu minnu fih għall-bidu tal-presepju kif nifhmuh aħna. Ejjew bil-ħsieb tagħna mmorru Greċju fil-witt ta' Rieti fejn San Franġisk waqaf aktarx fiq triqtu minn Ruma fejn fid-29 ta' Novembru tal-1223 kien irċieva mingħand il-Papa Onorju Tielet il-konferma tar-regola tiegħu. Wara l-vjaġġ tiegħu fl-Art Imqazza, dawk l-għerien kienu jfakkruh b'mod partikolari fil-pajsaġġ ta' Betlem. U huwa possibbli li l-fqajjar tas-Sisi meta kien Ruma fil-Bażilika ta' Santa Marja Maġġore baqa' milqut mill-mużajċi bir-rappreżentazzjoni tat-twelid ta' Ġesu, propju hemm fil-post fejn, skont tradizzjoni antika, kienu miżmuma l-għowdiet tal-maxtura. Il-fonti Franġiskani jirrakkuntaw fid-dettall dak li seħħ fi Greċju. 15-il jum qabel il-milied, Franġisku sejjaħ lil wieħed raġel mill-post jismu Giovanni u talbu jgħinu biex iwettaq xewqa li kellu. Jiena rrid infakkar b'mod ħaj it-tfajjel li twieled f'Betlem u li b'xi mod nara b'għajnejja l-ħtiġijiet u n-nuqqas ta' kumdità li sapruħu fihom meta ġie qiegħed fil-maxtura u kif kien mimdud fuq it-tiben bejn baqra u l-ħmara. Malli semgħu jgħid dan, il-ħabib fidil tiegħu dlonk ma reħejji fuq il-post magħżul dak kollu li kien meħtieġ, skont ix-xewqa tal-Qaddis. Fil-25 ta' Diċembru waslu Greċju ħafna patrijiet minn bosta nħawi u waslu wkoll irġiel u nisa mid-djar tal-kampanja tal-qrib li ġabu magħhom wart u msiebaħ biex idawru dak il-lejl qaddis.
Meta wasal Franġisku sab il-maxtura bit-tiben fija, il-baqra u l-ħmar. In-nies li marret ħaffef hemm inħakmet minn ferħ li ma bħalu li qatt ma kienet daqet qabel quddiem dik ix-xena tal-milied. Imbagħad is-saċerdot iċċelebra solennement l-Ewkaristija fuq il-maxtura. U hekk wera r-rabta bejn l-inkarnazzjoni tal-iben ta' Alla u l-Ewkaristija. Dakinhar fi Greċjo ma kienx hemm pasturi, il-presepju nbena u ingħax minn dawk li kienu preżenti. U hekk twildet din it-tradizzjoni tagħna, kulħadd madwar il-grotta u mimlijin bil-ferħ mingħajr ebda distanza bejn il-ġrajja li qed isseħħ u dawk li issa għandhom sehem fil-misteru. L-ewwel biografu ta' San Franġisk, Tumas Minċelano, ifakkar kif f'dak il-lejl max-xena sempliċi u li tmiss il-qalb żdied ukoll id-don tal-viżjoni tal-għaġeb. Wieħed minn dawk preżenti ra mimdud fil-maxtura lil Ġesu Bambin innifsu. Minn dak il-presepju tal-milied tal-1223 kulħadd reġa' lura lejn daru mimli b'ferħ li ma jitfissirx. Bis-sempliċità ta' dak is-sinjal, San Franġisk wetta opra kbira ta' evanġelizzazzjoni. It-talim tiegħu nifet il-qalb tal-insara u jibqa' sa żmienna bħala għamla ġenwina ta' kif nipproponu mill-ġdid b'sempliċità il-ġmiel tal-fidi tagħna. Barra minn hekk, l-istess post fejn sar l-ewwel presepju jesprimi u jqanqal dawn is-sentimenti. Greċjo isir kenna għar-ruħ li tistaħba fuq il-blata biex tħalli l-ħemda taħfina fija. Għaliex il-presepju jqanqal tant seħer u jmissilna qalbna? Qabel xejn għaliex jikxef il-ħlewwa ta' Alla u l-ħallieq tal-univers jitbaxxa għaċ-ċokon tagħna. Id-don tal-ħajja diġà kull darba misterjuża għalina iżjed u iżjed isaħħarna meta nilmħu kif dak li twieled minn Marija huwa l-għajn u l-qawwa li twieżen kull ħajja. F'Ġesu, il-Missier, tagħna ħuna li jiġi jfittixna meta aħna mifxula u nitilfu d-direzzjoni. Ħabib fidil li jinsab dejjem qrib tagħna. Tagħna lill-Ibnu li jaħfrilna u jerfana lura mid-dnub. Meta nibnu l-presepju fid-djar tagħna, jenna nerġgħu ngħixu l-istorja li jgħixu in-nies ta' Betlem. Naturalment, il-Vanġeli dejjem jibqgħu lajn li minna nistgħu narfu u nimmeditaw dik il-ġrajja. Madankollu, ir-rappreżentazzjoni tagħha fil-presepju tenna nistħajlu x-xeni tqanqlilna qalbna, tistedinna nħossuha parti mill-istorja tas-salvazzjoni kontemporanji tal-ġrajja li hija ħajja u attwali fl-aktar kuntesti storiċi u kulturali differenti. B'mod partikolari, sa mill-eru Franġiskani tiegħu, il-presepju huwa stedina biex inħossu biex immissu l-faqar li l-iben Alla għażel għalih fl-inkarnazzjoni tiegħu. U hekk, impliċitament, hu sejħa biex nimxu warajh fit-triq tal-umiltà, tal-faqar, tat-tneżżieħ li minn maxtura ta' Betlem twassal għal fuq is-salib. Hu sejħa biex niltaqgħu miegħu u naqduh biħnina fħutna l-aktar fil-bżonn. Nixtieq issa nagħmel lista qasira tad-diversi sinjali tal-presepju biex nifhmu aħjar is-sens li hemm fihom. L-ewwel u qabel kollox, inħobbu nirrappreżentaw il-kuntest tas-sema mimli kwiekeb fid-dalma u fil-ħemda tal-lejl. Dan ma nagħmluhx biss b'fedeltà lejn ir-rakkonti tal-Vanġelu, imma anke minħabba fit-tifsira li jġor fih. Ejjew naħsbu f'kemm drabi id-dalma ddawwar il-ħajja tagħna. Sa frattant, imqar f'dawn il-momenti, Alla ma jitlaqniex weħidna, imma huwa preżenti biex iwieġeb għal mistoqsijiet deċiżivi dwar is-sens ta' ħajjitna. Jien min jien? Minn jien ġej? Għaliex twelid f'dan iż-żmien? Għaliex inħobb? Għaliex imbagħti? Għaliex irrid immut? Biex iwieġeb għal dawn il-mistoqsijiet, Alla sar bniedem. Il-qrubija tiegħu iġġib dawl fejn hemm id-dlam u ddawwal lil dawk li qegħdin fid-dlamijiet tad-dbatija. Jixirqilhom kelma wkoll il-pajsaġġi li jagħmlu parti mill-presepju u li spiss jirrappreżentaw ir-rovini tad-djar u palazzi antiki li f'xi każi
jieħdu post il-grotta ta' Betlem u jsiru l-amara tal-familja mqazza. Dawn ir-rovini donhom huma mnebħa mill-leġġenda awrea tad-Dumnikan Jacopo minn Voragine tas-seklu 13 fejn naraw bit-twemmin pagan li t-Tempju tal-Paċi f'Ruma kellu jiġi fix-xejn meta tiled verġni. Dawn ir-rovini huma fuq kollox is-sinjal li jidher tal-umanità wara l-waqa' ta' dak kollu li jitfarrak u li jkorrott u tasswit il-qalb. Dan ix-xenarju jurina li Ġesu huwa l-ġdid għal bdinja antika u hu ġie biex ifejjaq u jibni mill-ġdid biex irott lil ħajjitna u lid-dinja il-ġmiel oriġinali tagħhom. Kemm emozzjoni għandha taħkimna aħna u nqiegħdu fil-presepju il-muntanji, in-nixxijat, in-naċ u r-raja. B'hekk niftakru kif kienu ħabbru minn qabel il-profeti li l-ħolqien kollu għandu sem fil-festa tal-miġġa tal-Messija. L-anġli u l-istilla kometa huma sinjal li aħna wkoll imsejħin nimxu biex naslu fil-għar u naduraw lil Mulej. Ejjew immorru Betlem ħanaraw x'ġara kif għarrafna l-Mulej. Hekk jgħidu r-raja wara tħabbira li jagħmluhom l-anġli. U tal-im sabiħ ħafna li jasal għandna fis-sempliċità tad-deskrizzjoni. B'differenza minn tant nies ħsiba biex tagħmel elf ħaġa oħra, ir-raja jsiru l-ewwel xhieda tal-essenzjal, jiġifieri tas-salvazzjoni li tingħata bħala don. Huma l-persuni l-aktar umli u l-aktar foqra li jafu kif għandhom jilqgħu l-ġrajja tal-inkarnazzjoni. Lill-Alla li jiġi jiltaqa' magħna f'Ġesu tarbija, ir-raja iweġbuh billi jibdew mexji l-leħ għal laqta mħabba u ta' għoġba kollha gratitudni. Hija sewwa sew din il-laqa bejn Alla u wliedu, grazzi għal Ġesu li tagħti l-ħajja lir-reliġjon tagħna, li tibni l-ġmiel waħdini tagħha, li jidher b'mod partikolari fil-presepju. Fil-presepji tagħna is-soltu inqiegħdu għadd ta' pasturi simboliċi. Qabel xejn dawk ta' tal-laba u ta' nies li ma jafux bana ieħor li f'dak tal-qalb. Anke huma jersqu biljett kollu qrib ta' Ġesu bambin mingħajr ħadd ma jista' jisfrattom jew ibedhom minn bennina maħluqa hekk ta' malajr illi l-foqra xejn ma jistunaw madwarha. Anzi, il-foqra huma li privileġġjati ta' dan il-misteru u spiss dawk li l-aktar jirnexxilhom jarfu il-preżenza t'Alla ġo nofsna. Il-foqra u n-nies sempliċi fil-presepju ifakruna li Alla jsir bniedem bħal dawk li l-iżjed iħossu l-ħtieġa ta' mħabbtu u jitolbuh ikun qribhom. Ġesu ta' qalb ħelwa u umli, twieled fqir għex ħajja sempliċi biex jgħallimna nilqgħu l-essenzjal u ngħixu bih. Mill-presepju joħroġ ċar il-messaġġ li ma nistgħux inħallu jagħmuna l-għana ta' din l-art u tant proposti ta' ferħ li jtir mar-riħ. Il-palazz ta' Erodi jidher fl-isfond magħluq, trux għad ħabbira ta' ferħ. Imwieled f'maxtura, Alla nnifsu jagħti bidu għall-unika vera rivoluzzjoni li trottama u dinjità lil dawk li m'għandhom xejn tagħhom, lill-imwarbin, ir-rivoluzzjoni tal-imħabba, ir-rivoluzzjoni tal-ħlewwa. Mill-presepju Ġesu jxandar b'qawwa umli issejħa għal qsim mal-foqra bħala triq bejn dinja iżjed umana u fraterna fejn ħadd ma jħossu esklus jew imwarrab. Spiss it-tfal, imma anke l-adulti, iħobbu jżidu fil-presepju pasturi oħra li donnom m'għandhom l-ebda rabta mar-rakkonti tal-Vanġelu. Imma din l-immaġinazzjoni trid tesprimi li f'din id-dinja ġdida imnedija minn Ġesu hemm wiesa għal dak kollu li hu uman u għal kull ħlejqa. Mir-raja għal ħaddiet, mill-furnar għal mużiċisti, min-nisa qed iġorru buqari tal-ilma għat-tfal jilagħbu. Dan kollu jirrappreżenta l-qdusija tal-ħajja ta' kuljum, il-ferħ li nagħmlu b'mod straordinarju l-affarijiet ta' kuljum, meta Ġesu jaqsam magħna il-ħajja divina tiegħu. Ftit ftit il-presepju iwassalna fl-għar fejn insibu l-pasturi ta' Marija u ta' Ġuseppi. Marija hija li tikkontempla lit-tarbija tagħha
u turija lil dawk kollha li jiġu jżuruha. Il-pastur tagħha ifakkarna fil-misteru kbir li fih daħlet din it-tfajla meta Alla ħabbat fuq il-bieb tal-qalb safja tagħha. Għat-tħabbira tal-anġlu li talabha biex issir l-om ta' Alla, Marija wieġbet b'ubbidjenza sħiħa u totali. Kliema, ara jien il-qaddejja tal-mulej ħajsir minni skont kelmtek, u għalina wkoll xhieda ta' kif bil-fidi għandna nintelqu fir-rieda ta' Alla. B'dik liva Marija saret om liben ta' Alla mingħajr ma tilfet il-verġinità tagħha, anzi grazzi għalih ikkonsagrata. Nilmħu wkoll l-om ta' Alla li ma żżommx lil-bina għalija biss, imma titlob minn kulħadd li jobdi kelmtu u jqiegħda fil-prattika. Ħdejn Marija jipproteġi lit-tarbija u lill-omma hemm San Giuseppe. Ġeneralment iġibuh bastun fidu u b'xi drabi anke qed iżommu sbieħ. Dan Giuseppe għandu rwol importanti ħafna fil-ħajja ta' Ġesu u ta' Marija. U għal-ħarries li ma jeda qatt jipproteġi il-familja tiegħu. Ma qatx itella u jniżżel biex jitlaq fi vjaġġ u jemigra l-Eġittu? U meta l-periklu kien għadda, reġa' ħallura il-familja f'Nazaret, fejn sar l-ewwel edukatur ta' Ġesu bħala tfajjel u adolescent. Giuseppi żar f'qalbu l-misteru kbir li geżwer fih lil Ġesu u lil Martu Marija, u ta' raġel ġust li kien dejjem fada fir-rieda ta' Alla u qiegħda fil-prattika. Il-qalb tal-presepju tibda tħabbat meta nhar il-milied inqiegħdu fih il-pastur ta' Ġesu Bambin. Alla hekk jidher f'tarbija biex aħna nistgħu nilqgħuh f'dirajna. Fid-djufija tistaħba l-qawwa ta' dak li kollox joħloq u jibdel. Jidher impossibbli, imma hekk hu. F'Ġesu Alla sar daqsxejn ta' tarbija u f'din il-qagħda rid jikxef il-kobor ta' mħabbtu li tidher fid-tbissima u f'dirajh miftuħa għal kulħadd. It-twelid ta' tarbija iġib ferħ u għoġba għax qiegħdna quddiem il-misteru kbir tal-ħajja. Aħna u naraw jixelu l-għajnejn tal-koppja żagħżugħa quddiem binhom li għadu kemm twieled, nistgħu nifhmu s-sentimenti fi qlub Marija u Giuseppi li huma u jaraw li t-tarbija Ġesu jħossu il-preżenza ta' Alla f'ħajjithom. Għax il-ħajja deret, hekk l-Apostlu Ġwanni jiġbor il-misteru kollu tal-inkarnazzjoni. Il-presepju jurina iħallina mmissu din il-ġrajja unika u straordinarja li bidlet il-mixja tal-istorja u li magħha wkoll timxi in-numerazzjoni ta' snin qabel u wara t-twelid ta' Kristu. Il-mod kif iġib ruħu Alla kważi fil-xkilna għax donnu jidher impossibbli li hu jista' jħalli il-glorja tiegħu biex isir bniedem bħalna. X'sorpriża naraw lil Alla li jieħu fuq l-istess imġiba tagħna, jorqod, jerda l-ħalib minn sider ommu, jibki u jilgħab bħat-tfal kollha. Bħal dejjem Alla jħawwadna huwa imprevedibbli, dejjem barra mill-iskemi tagħna. Għalhekk il-presepju, waqt li jurina lil Alla hekk kif daħal fid-dinja tagħna, jipprovokana biex inħarsu lejn ħajjitna bħala imdaħla f'dik ta' Alla. Jistedinna insiru dix-xibli tiegħu jekk irridu naslu għat-tifsira aħħarija tal-ħajja. Meta tkun qed toqrob il-festa tal-Epifanija, inqiegħdu fil-presepju it-tliet pasturi ta' Slat Emmaġi. Huma u josservaw il-kewba dawn l-orri f'Onja tal-Vant bdew il-vjaġġ tagħhom lejn Betlem biex jaraw lil Ġesu u joffrulu bdoni, deb, inċens u mirra. Anke dawn ir-regali għandhom tifsira allegorika. Id-deb iweġġaħ ir-regalità ta' Ġesu, l-inċens id-divinità tiegħu, il-mirra l-umanità qaddisa tiegħu li kellha tara il-mewt u d-difna. Meta nħarsu lejn din ix-xena fil-presepju, aħna msejħin nirriflettu fuq ir-responsabbiltà li kull nisrani għandu li jsir evanġelizzatur. Kull wieħed u waħda minna għandu jwassal il-bxara sabiħa lil dawk kollha li magħhom jiltaqa' u b'mejjel konkreti ta' ħniena jagħti xhieda li jiltaqa' ma' Ġesu u mal-imħabba tiegħu.
Il-maġi jgħalmuna li nistgħu nitilqu mill-bogħod ħafna biex naslu għand Kristu. Huma rġiel onja barranin orrif, għaċċana għall-infinit li jitilqu għal vjaġġ twil u perikolus li wassalhom sa Betlem. Quddiem it-tarbija sultan jinħakmu minn ferħ kbir. Ma jiskandalizzawx ruhom bil-faqar tal-ambjent, ma jibqgħux lura milli jinżlu arkubtejhom jadurawh. Quddiemu jifhmu li Alla kif jirregola berf sovran il-mixja tal-kwiekeb, hekk ukoll imexxi l-istorja iniżżel is-setana minn fuq it-tron tagħhom u jolli l-iċkejknin. U bla dubju ta' xejn, meta reġgħu lura f'pajjiżhom, min jaf kemm irrakkuntaw dwar din il-laqgħa sorprendenti mal-Messija, u hekk nibdew il-vjaġġ tal-Vanġelu fost il-ġnus. Quddiem il-presepju, il-ħsieb tagħna bla xkil ta' xejn itir fuq meta konna għadna tfal u konna nistennew bla sabar iż-żmien biex nibdew nibnuh. Dawn it-tifkiriet iwasluna biex narfu dejjem mill-ġdid id-don kbir li rċivejna meta għaddewlna l-fidi, u fl-istess waqt iġaluna nħossu fid-dmir li bil-ferħ kollu inwedu lill-uliedna u lin-neppotijiet tagħna l-istess esperjenza. Mhux importanti kif narmaw il-presepju, jista' jkun dejjem l-istess jew jinbidel kull sena. Dak li jgħod u li dan ikellem lil ħajjitna. Kull fejn ikun u jkun f'liema għamla jkun, il-presepju jirrakkonta l-imħabba ta' Alla li sar tarbija biex jgħidilna kemm hu qrib ta' kull bniedem, x'inhi il-qagħda li fija dan jinsab. Eżis ħuti, il-presepju jagħmel parti mill-proċess ħelu u esiġenti tat-trasmissjoni tal-fidi. Ibda mit-tfulija u imbagħad f'kull età tal-ħajja, jedukana kif nikkontemplaw lil Ġesu, kif inħossu l-imħabba ta' Alla għalina, kif inħossu u nemmnu li Alla huwa magħna u aħna miegħu. Il-kollu liet grazzi għal din it-tarbija bin Alla u l-Verġni Marija. U kif inħossu li hawn jinsab lena. Fl-iskola ta' San Franġisk ejjew niftħu qalbna għal din il-grazzja sempliċi. Inħallu mill-istaġib timbet talba umli, il-grazzi tagħna lil Alla li rid jaqsam magħna kollox biex ma jitlaqna qatt weħedna. Mogħtija fi Greċċju fis-Santwarju tal-Presepju fl-ewwel ta' Diċembru 2019, is-seba' tal-Pontifikat. Franġisku.